fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista waqt programm li diskuta d-divorzju għamel intervent telefoniku l-ex-assistent segretarju ġenerali u ex-teżorir nazzjonalista Peter Darmanin. Qal li wara li l-Partit Nazzjonalista ddikjara li huwa kontra d-divorzju qatt ma mestu aċċetta li jkollu deputati jew membri fil-moviment tal-Iva. Jiena f'opinjoni tiegħi il-kumitat eżekuttiv kellu l-obbligu li jiddikjara wara li l-partit iddikjara li huwa per prinċipju kontra d-divorzju kellu jiddikjara li min ikun membru fil-moviment Iva ma jistax ikun membru fil-Partit Nazzjonalista. Peter Darmanin qal li l-istatut tal-Partit Nazzjonalista jgħid li min ikun membru fil-partit ma jistax ikun membru f'moviment li jmur kontra l-prinċipji nazzjonalisti. Qal li ġala darba kien hemm imar kontra r-rieda tal-partit, issa l-istatut irid jinbidel. Iżda l-eks teżorier u eks assistent segretarju ġenerali nazzjonalista esprima t-tama li l-Partit Nazzjonalista ma jbiddilx l-identità tiegħu. Il-partit jitbiddel, jibiddel l-identità tiegħu li ilu aktar minn 120 sena